Fost l-oljiet fil-kampanja Awċija nsibu l-olja ta' Ammar fuq ir-riħ tal-Arb, faċċata tas-Santwarju tal-Madonna ta' Pinu. L-olja jibħal oażi ta' paċi f'ambjent naturali mill-isbaħ li jservi wkoll bħala post ta' devozzjoni għal Via Sagra, mixja ma' triq tas-Salib. Waqt żjara fuq il-land tax-xogħol, il-Ministru għall-Għawdex Clint Camilleri flimkien mal-Ministru Stefan Zrinzu Azzoppardi qalu li wara ftehim mal-Kurja beda jitwettaq il-proġett ta' Ammar Hill. Il-proġett fuq l-art tal-Kurja sa jara restawr ekoloġiku ta' dan is-sit, sa jsaħħaħ il-biodiversità u sa jagħmel il-post aktar aċċessibbli għal min ikun irid jitla bir-riġel fuq l-olja. Il-Ministru Camilleri qal li x-xogħol sa jara tħawil ta' madwar 900 siġra u 900 arbuxxell endemiku waqt li sa jsir xogħol fuq il-ħamrija biex titjieb il-kwalità organika tagħha. Sa jiġu restawrati jew jinbnew mal-1700 metru kubu ta' ħitan ta' sejjieħ blużu ta' ġebel tal-Qawwi biex jinżamm il-karattru rurali u kulturali tal-Inħawi. Bħala parti mill-proġett sa tiġi installata sistema ta' ilma u tisqija moderna. Daqstant dan huwa proġett li jser qed isabbaħ din iż-żona, però aktar minn hekk ukoll huwa importanti għaliex din iż-żona u din l-olja hija magħrufa propju għal numri ta' pellegrinaġġi anke turistiċi propju hawnhekk, anke minħabba li hawn propju fil-viċinanzi xrajn ta' Pinu. Ix-xogħol daħal għalih il-Gvern parti mill-ispiża sa titħallas minn fondi tal-Unjoni Ewropea. F'dan l-isfond il-Ministru għall-Fondi Ewropej Stefan Zrinzu Azzoppardi qal li dan il-proġett hu eżempju ta' kif fondi Ewropej qed iservu ta' għodda għal titjib fil-kwalità tal-ħajja, jitħares l-ambjent naturali u jingħataw spazji ta' valur għall-komunità. Għall-Ministru għall-Għawdex Clint Camilleri dan il-proġett hu eżempju ċar tal-istrateġija tal-Gvern għall-Għawdex bħala gżira ta' villaġġi u l-viżjoni għall-Għawdex 2050 għax jagħtu valur miżjud lill-ambjent, jattiraw turiżmu ta' kwalità li jfittex esperjenzi awtentiċi u jirrispettaw l-ambjent naturali.